Alex Perici Kalaxxoni, teżorier tal-Partit Nazzjonalista, qed jikkunsidra bis-serjetà li jikkontesta għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. U ddikjara dan mal-Malta Today ftit tal-jiem wara li l-avukat Adrian Delija ħabbar li se jkun kandidat u l-għada li d-deputat Chris Said ikkonferma wkoll li se jitfajsmu fit-tellieqa għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Kalaxxoni li kontesta l-elezzjoni ġenerali li għaddiet u ma kienx elett qal li qed jikkunsidra bis-serjetà għax kien avviċinat minn numru ta' nies fl-aħħar ġimgħat li qalulu biex jieħu bis-serjetà din il-possibilità. Hekk se nagħmel fil-jiem li ġejjin, qal Perici Kalaxxoni li qal li hu impenjat mal-Partit Nazzjonalista u kull min hu interessat f'din il-kariga għandu jħares liha b'responsabbiltà massima. Perici Kalaxxoni li għandu 55 sena huwa t-tielet avukat li ddikjara li qed jikkunsidra tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar snin serva ta' teżorier fid-Dar Ċentrali u mal-President tal-Eżekuttiv Enfenek kien il-moħħ wara l-iskema ċedoli li permezz tagħha il-Partit Nazzjonalista ddaħħal il-flus minn self sigriet. L-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista se ssir f'Settembru u se tkun maqsuma f'żewġ fażijiet. Fl-ewwel fażi l-membri tal-Kunsill Ġenerali jivvutaw u jażlu żewġ kandidati, filwaqt li fit-tieni fażi jivvutaw it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. B'hekk se jkun sajf qalil għall-attivisti tal-Partit Nazzjonalista li bil-partit maqsum saħansitra minn qabel l-elezzjoni ġenerali issa għandhom tellieqa għat-tmexxija li kollox jindika li xejn mi se tkun tellieqa bejn il-ħbieb.